Is-settur tal-agrikoltura u l-ħarsin tal-annimali huma żewġ oqsma importanti għal pajjiżna u għalhekk il-Partit Nazzjonalista kommess li jkompli bil-ħidma tiegħu sabiex dawn iż-żewġ setturi jkollhom dak kollu li jisħoqilhom. Dan kien il-messaġġ tad-deputati tal-Partit Nazzjonalista Tony Bezzina u Ġenis Ketkuti waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret il-ġimgħa filgħodu. Bil-kelliem għall-agrikoltura u s-sajt Tony Bezzina jispjega li l-bdiewa, ir-raħala u s-sajjieda huma l-gwardjani naturali ta' pajjiżna u għalhekk għandhom bżonn għajnuna kollha possibbli sabiex ikunu jistgħu jaħdmu b'mod effiċjenti. Madankollu Tony Bezzina saħaq li l-baġit tas-sena d-dieħla kien wieħed xogħol ħafna tant li s-settur tal-agrikoltura ingħata l-ġenb dan apparti li hemm bżonn aktar għajnuna fir-rigward tal-bdiewa u s-sajjieda żgħażagħ u f'każ ta' art pubblika dawn jingħataw priorità. Ma nistgħux nibqgħu sejrin li toħroġlok tender għal biċċa art agrikola u tomna raba toħroġ l-obkerja 1500 jew 2000 euro fis-sena. Żgur illi l-bdiewa ma jaffordjawx iħallsu dal-flejjes, iktar u iktar bdiewa żgħażagħ u għalhekk għandna naraw illi meta jkun hemm artijiet pubbliċi imorru f'idejn bdiewa u raħħala ġenwini, speċjalment bdiewa u żgħażagħ biex ikun jistgħu jibdew jieħlu f'da settur. Min-naħa tagħha l-kelliem għall-ambjent ħolqien ta' spazji ġodda kif ukoll ħarsien tal-annimali Ġenis Ketkuti qalet li f'dokument ta' 110 paġni 7 linji biss isemmu l-annimali filwaqt li saħqet li l-annimali għandhom jingħataw aktar importanza. Ġenis Ketkuti qalet li gvern laburista ħal il-pajjiżna 15-il sena lura hekk kif l-isptar tal-annimali li fetħu gvern nazzjonalista issa ilu magħluq minn awissu kawżat tal-qtuħ tad-dawl. Apparti minn hekk hija fakret li f'kull elezzjoni Labor iwiegħed ċimiterju tal-annimali, xi ħaġa li hija mixtieqa ħafna iżda li beqgħet biss ħolma. Hawnhekk hija aċċennat li l-Partit Nazzjonalista se jkompli jaħdem sabiex l-annimali ikollhom l-aqwa kundizzjonijiet. Fiċ-ċokon tagħna nistgħu kważi nipproġettaw ħolma fejn jidħlu l-annimali u l-ħarsin tagħhom. Għaldaqstant nagħmel l-appell tiegħi lill-Gvern biex jisma' anka lilna l-oppożizzjoni li lesti li nkunu hemm biex nagħtu anka s-sapport tagħna. Aħna sadattant biex nagħlaq din ukoll inwedu minn hawnhekk anke fisem il-Partit Nazzjonalista li aħna nibqgħu nkunu l-vuċi mhux biss tal-annimali u l-ħarsin tagħhom, iżda ta' kull persuna mbarra ta' kull entità li lesta li titkellem fisimhom ukoll. Giulia Falzon għal Net News.